L-ewwel nett nirringrazzjakom tal-li ġejtu llum biex tirċievu s-sagrament tal-Krisma. Nirringrazzja lill-parrini li daħlu għal din ir-responsabilità li jsostnukom ikunu ta' sapport għalikom u jagħtukom pariri sbieħ u eżempju sabiħ. Ma fuq kollox nixtieq nirringrazzja lill-ġenituri, lill-qraba li għenukom biex taslu sa din il-ġurnata sabiħa, fejn intom se tirċievu l-Ispirtu Quddies tal-Mulej bħalma rċevuh bħallum fejn il-50 id-dixxipli ta' Ġesu miġburin madwar Marija. Hija ħaġa sabiħa li dis-sena ġejna hawnhekk dan is-Santwarju Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu biex inkunu wkoll aħna madwar Marija, aħna u nitolbu lill-Mulej jagħtina d-don tal-Ispirtu Quddies tiegħu. Insellem lill-kappillani tal-Belt, tal-parroċċa ta' San Dominku, il-parroċċa ta' San Pawl, il-parroċċa ta' San Tuwistin, u nilqakom eżies żgħażagħ, membri ta' dawn il-parroċċi tas-City, tal-Belt, fih dan din il-Knisja ikkonsagrata ġdida, sabiħa li la tinbena ħafna bħal maħna wkoll indumu nimbnew u l-Mulej jilqana għandu u nkunu tiegħu hekk jixtieq jagħmel minnkom il-Mulej. Aħna għadna kemm iddikjarajna li intom grown ups adulti xiġifieri għad għandek 12 sena, forsi 13 se tagħlaq. U tgħid li abbaqali jien biex inkun nista' nsuq karozza pereżempju. Imma il-Mulej qed jafdak illum. Qed jafdak u qed jitolbok iġġedded dak li għamlu l-ġenituri f'ismek meta kont tarbija. Meta kont tarbija, il-ġenituri tiegħek u l-parinijiet ġabuk fil-Knisja u għamduk. Inti sirt ta' Ġesu. Inti sirt ta' Ġesu. Imma llum il-Mulej qed jitlob lilek tikkonferma l-għażla li għamlu il-ġenituri tiegħek. U għalhekk wara din l-omelija jien se nitlob lilkom żgħażagħ biex tiġħdu lix-Xitan u li tikkonfermaw għalhekk dan is-sagrament huwa wkoll sagrament tal-konfermazzjoni, tikkonfermaw il-fidi tagħkom fil-missier u fl-Iben u fl-Ispirtu Santu falla li huwa mħabba. Tikkonfermaw ukoll l-impenn tagħkom li tkunu parti mill-familja ta' Ġesu li hija l-Knisja. U dan se tagħmluh intom. Ippreparawkom il-katekisti, il-familji tagħkom, blajnuna anke tal-parrinijiet, il-parrinijiet issa se jgħinukom din il-weda li qed tagħmlu llum, l-impenn li qed tieħdu llum tgħixuha. Għax bħalma qalilna l-Apostlu missierna San Pawl fit-tieni qari, jekk aħna imsejħin biex ngħixu fl-Ispirtu, irridu wkoll nimxu fl-Ispirtu, rridu li l-Ispirtu Santu imexxina fl-għażliet tagħna. Imexxina f'dak kollu li hu tajjeb. Fit-tieni qari smajna lista ta' affarijiet koroħ li huma l-ispirtu tad-dinja, l-ispirtu tal-ħażin. Meta inti tgħid jiena niċħad ix-Xitan qed tiċħad dak kollu li jikraħ fil-ħajja li jagħmel il-bnedmin inqas bnedmin. Imma fl-istess ħin mhux biss il-negattiv niċħdu, irridu wkoll inħadnu dak kollu li sabiħu tajjeb. Il-ħlewwa, l-ħnien, l-maħfra, it-tjubija, il-ġustizzja, il-verità, ir-rażan. Il-Mulej Ġesu fl-irxox tiegħu jonfoħ l-Ispirtu tiegħu fuq l-Apostli u jgħidulhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dak kollu taħfru jkun maħfur jagħtihom din il-qawwa straordinarja li aħna ngħixu fil-Knisja. Din il-qawwa ta' Alla
li taħfer id-nubiet mogħtija lis-suċċessuri tal-apostli l-apostli lis-suċċessuri tagħhom. U inti li inti nisrani, li inti nisranija, illum se tiġġedded f'dan l-impenn imma wkoll se tirċievi il-qawwa tal-Ispirtu biex tgħix ta' nisrani, ta' nisranija adult. Li tagħżel inti. Il-qawwa tal-Ispirtu tgħinek tagħżel it-tajjeb. Se jkollna ħafna, l-kol kemm aħna jkollna ħafna tentazzjonijiet, stidinijiet biex nażlu l-ħażin fil-ħajja tagħna. Kemm fiċ-ċokon u kemm fil-kobor. Imma l-Ispirtu Qaddis huwa dik il-vuċi wkoll tal-mulej li ssejħilna, tgħinna, tatina l-parir tajjeb li nażlu is-sewwa. Ġesu meta rid jispjega minnu l-Ispirtu Santu qal li huwa l-avukat tagħna. Dak li jiena nsejjaħ biex jagħtini l-parir u jiddefendini. Sejjaħlu wkoll il-konsolatur, dak li jfarraġni. Dak li jiena jgħinni meta nkun qalbi maqtuha, jew nkun depressed, jew nkun ħafna rrabjat u jkollu bżonn min jikkalmani. Fis-sekwenza sabiħa ta' din il-festa li ma qrajniex imma se naqrawha flok it-talba tal-fidili jew magħha. Aħna nitolbuh il-mulej biex meta nkunu berdin iħeġġiġna. Imma jekk nkunu ħafna mħeġġin mod speċjali b'xi passjoni tal-ġisem jikkalmana ftit. Kemm ħaġa sabiħa li aħna l-Ispirtu Santu nitolbuh idawwa l-menti tagħna. Imma wkoll jikkalmana għax Alla tagħna kien ħobb jgħid San George Brega huwa Alla tal-paċi, mhux Alla tal-inkwiet jew tal-tieħ il-qalb. Alla tagħna dak li qed tagħżel inti llum, Alla tagħna u Alla tal-paċi. Kemm ħaġa sabiħa din li nifhmuha, Alla tagħna huwa Alla tal-paċi. Jiena ninduna li qiegħed fir-rieda t'Alla jekk ikolli l-paċi f'qalbi. Jista' jkolli 100,000 miljun ħaġa, imma jekk m'għandix il-paċi f'qalbi jista' ma jkolli xejn. Għax kollox suf, kollox sħab. Jiena nitlob ħafna likom u nagħtikom l-aħħar 3 pariri. L-ewwel nett, għamluli pjaċir. Isemgħu mill-ġenituri tagħkom. Ma rridx ngħajjat. Ma rridx ngħajjat. Imma tisemgħuni. Isemgħu mill-ġenituri tagħkom. Tgħiduli dawk dejjem għaddejjin dejjem jillitikaw, tiġġudikawx il-ġenituri tagħkom. Tafu veru mhux perfetti imma jħobbukom. Isemgħu il-vuċi tal-imħabba li tidwi fil-kliem tal-ġenituri tagħkom. It-tieni, fitxu t-tagħlim. Mhux għax issa għamilt il-griżma sirt professur nawgurali kien, ikkun professur mustaċċun kif jgħidu. Imma abba għandna x'nitalmu laħu anke jien dejjem nitgħallem. Hemm bżonn nibqgħu nfittxu t-tagħlim. It-tagħlim tajjeb. San George Brega kienu ħobb jgħid it-tagħlim u l-għajn ta' kull ġid, ta' kull ġid. It-tielet u l-aħħar, ħallu lil min jarakom. Tajdu li iva niltaqgħu hemmhekk il-main guards tarani L-Arċisqof. Le, jien nixtieq narak hawnhekk ukoll fil-Knisja fil-parroċċa tiegħek. Għandkom knejjes sbieħ il-belt, għandkom kemm tridu qudies nhar ta' Ħadd u s-Sibt. Kull kantuniera jkun hemm qassis iqaddes nhar ta' Ħadd u s-Sibt il-belt. Tas-Sitti ma nistgħux tgħiduli m'għandniex knejjes, il-bogħod il-Knisja. U tgħidli għalfejn. Mhux aħjar immur dawra mal-belt, mhux aħjar? Belt sabiħa.
tisma' l-kelma ta' Ġesu, jekk ikollok bżonn tqer is-sibba trid trux tqerrandu u titqarben, tirċievi l-Ġesu. Kemm ħaġa sabiħa li aħna kull ġimgħa niċċarġjaw naqra l-batteriji tal-ħajja nisranija. Illum l-Ispiritu Santu se jemlik bil-qawwa tiegħu, bil-ferħ tiegħu, bil-paċi tiegħu. Imma mbagħad se jistennik il-ħadd li ġej jew is-sibt fil-għaxija biex tisma' l-kelma ta' Ġesu titqarben jekk hemm bżonn tqer. U tibżgħux tkunu nsara u turu li intom insara, imma aħna l-insara mhux kwistjoni ta' beġis. Taf kif jarfukom li intom tiegħi għalilna Ġesu billi tħobbu l-xulxin. Dik hija l-beġġ tan-nisrani. Qisu li bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li qed tirċievu llum jarfukom mill-imħabba tagħkom.